Fix-xhur li ġejjin, Identity Malta se ddaħħal sistema online għal dawk kollha li jridu japplikaw għal permess tax-xogħol. Dan qalet s-Segretarju Parlamentari għas-Simplifikazzjoni tal-Proċessi Giulia Farrugia Portelli fejn spjegat li bħalissa l-uffiċjali tal-Aġenzija jinsabu għaddejjin bi provi fuq din is-sistema li bija persuni se jiffrankaw ħin twil fil-kju fl-uffiċini tagħha fil-belt. Bħalissa għaddej testing ma' żewġ setturi importanti fl-ekonomija f'pajjiżna fejn employers Maltin li jkunu jixtiequ jimpjegaw persuni barranin jkunu jistgħu jagħmlu sottomissjoni tal-applikazzjonijiet tagħhom online. Bħalissa tisir li testjar ma' dawn iż-żewġ setturi u l-ħsieb huwa li aktar tard din is-sena inwettqu din il-miżura wkoll. Qalet li din is-sistema se tnaqqas il-ħin ta' stennija iżda mhux il-proċess ta' verifika u skrutinju li jsir bħalissa. Farrugia Portelli kienet qed titkellem waqt konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbar ukoll is-sena li għaddiet il-Gvern wettaq 77% tal-miżuri ta' simplifikazzjoni fis-servizz pubbliku. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega kif kull sena il-Gvern qed ikollu mira biex is-servizz pubbliku jersa' aktar qrib in-nies bilan li l-ebda persuna ma tinqabad bejn is-saffi tal-burokrazija. Kull sena nista' ngħid li żammejna r-ritmu tal-fuq minn 70% ta' twettiq. B'kollox għamilna ma' 700 f'dal 5 snin ma' 750 miżura. Jiġifieri meta insemmu dan numru ta' miżuri, llum il-ġurnata wieħed jista' jħares lura u jgħid isma' da kollu għamilnieh, bnejna fuqu, però l-simplifikazzjoni mhijiex biss dak li qed joħroġ f'dan ir-rapport imma s-simplifikazzjoni qed ngħixuha kuljum. Fakkar kif tul is-sena li għaddiet il-Gvern fetaħ 3 ċentri speċjalizzati biex jaqdu lill-klijenti meta jkun hemm problemi relatati ma' taxxa, familja jew edukazzjoni. Infetaħ ukoll ċentru ta' Identity Malta fl-Isptar Mater Dei biex dawk li jkunu rikoverati fl-isptar ikunu xorta jistgħu jibqgħu jirċievu servizz. Is-Sur Kutajjar reġa' fakkar kif din il-ġimgħa il-Gvern jeda investiment ta' 40 miljun euro li se jaqgħad is-sistemi online tad-dipartimenti kollha. Qal li dan se jsir biex ma jkunx hemm aktar bżonn li klijent jagħti l-istess informazzjoni lil dipartimenti differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.